Il-gvern ta' Joseph Muscat irnexxielu jirredikola l-Parlament u lir-rappreżentanti tal-poplu, bil-konsegwenza li l-ogħla istituzzjoni demokratika tal-pajjiż tilfet il-poter tagħha. Dan mhuwiex gvern accountable u li jmexxi b'good governance. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco għal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizza quddiem il-qorti flimkien mal-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina. Mario De Marco kienet jitkellem f'jumelu il-65 sena ta' Lino Farrugia Sacco, ġurnata li fija l-imħallef irtira mix-xogħol bil-pensjoni. Fid-dawl ta' dan il-fatt, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għalli llum ġurnata li timmarka rebħa l min ma jemminx li uffiċjal pubbliku għandu jkun responsabbli għal emilu, waqt li ġurnata sewda għal min jemmen li l-liġi qedem mal kulħadd. Mario De Marco sostna li l-poplu jrid iħares lejn il-Parlament bħala rappreżentanza denja li tħares is-sewwa u mhux li tiddefendi l-ħażin u għal daqstant il-poplu bir-raġun jippretendi li l-ġustizzja tkun ugwali ma' kulħadd. Llum rajna li l-gvern ħalla il-min kiser l-etika, ħalla il-min il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja derlu illu kellu jkun akkontabbli ta' emilu kif jgħidu l-Ingliżi get away with it. Għan idrilna illi dawn il-messaġġi ħżiena illi qed jagħti il-gvern illum qed jagħti messaġġ il-poplu illi kważi kważi it pays meta inti tikser il-liġi jew tikser l-etika jew tikser ir-regolamenti. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco fissem l-Oppożizzjoni appella lill-Gvern biex ibiddel l-attitudni tiegħu ħalli jkollna ġustizzja kif tixraq lil dan il-pajjiż. Dan il-gvern ma jistax jibqa' jagħti messaġġi li dan huwa pajjiż għal min ma jdix josserva l-liġi. Dan huwa pajjiż għal min ma jemminx fil-governanza tajba. Dan huwa pajjiż għal min ma jemminx fil-kontabilità ta' emilu. Dan il-każ ikompli juri bl-aktar mod ċar li għall-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonnici il-ġustizzja hija logħba bi gvern li jagħżel li ma jmexxix fil-Parlament b'mozzjoni ta' impeachment kontra mħallef. Dan imur kontra dak li kien qal Muscat stess fil-Parlament meta kien sostna li se jmexxi fuq din il-kwistjoni. Il-Kummissjoni tat id-deċiżjoni tagħha u jien b'mod immedjat se nkun qed nara li l-proċess ta' impeachment jitkompla mingħajr dewmien. Carola Aquilina qal li f'dan il-każ ma sar il-ġustizzja, każ li jwassal il-messaġġ li l-ġudikatura saret untouchable. Dan mhuwiex dak li jrid il-poplu Malti li jinsisti li l-ġustizzja tkun hemm għal kulħadd u minhu. L-imħallef Lino Farrugia Sacco jinserta jiġi missier il-kandidat laburista David Farrugia Sacco. Il-Partit Nazzjonalista jinnota li l-Ministru responsabbli minn dan il-qasam Owen Bonnici kontinwament jitkellem dwar riforma fil-ġustizzja iżda fl-istess waqt l-istess Ministru qed jikser il-prinċipju tal-ġustizzja.